Analiżi li saret mill-Kamra tal-Kummerċ ikkonkludiet li l-impatt tal-iskema stabilità kien insinifikanti meta tikkonsidra li l-inflazzjoni kuljum qed tolli rasa. Il-Kamra tal-Kummerċ argumentat li kieku l-Gvern kellu jestendi din l-iskema tkun biss eżerċizzju ta' propaganda. Dan qalu l-editorjal tas-Sunday Times of Malta il-ħadd filgħodu wara li l-Kamra tal-Kummerċ esprimiet tħassib tagħha għall-iskema stabilità. Skema ta' roħs fil-prezzijiet tal-ikel li ddaħlet fis-seħħ fl-ewwel jum ta' frar iżda qalet barax ta' kritika kemm l-esperti fl-industrija u anke mill-poplu. Dan għaliex wara xhur sħaħ fis-seħħ ftit li xejn għamlet differenza fil-kont. Dan fil-waqt li ma kien hemm ebda tip ta' roħs fuq il-prodotti lokali bħalma huma il-ħalib, il-ħobs, il-frott u l-ħaxix frisk. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ Martes Portelli sostniet li l-Kamra tal-Kummerċ mill-bidu kienet kontra tal-iskema għaliex din l-iskema ġib magħha riżultat regressiv. Dan fil-waqt li appellat lill-Gvern biex jindirizza l-problema tal-inflazzjoni fl-erq tagħha u jindirizza l-problemi li qed jikkawżaw żidiet fl-ispejjeż. Min-naħa tiegħu Silva Mifsud, membru fil-Kunsill tal-Kamra tal-Kummerċ, l-eżerċizzju ta' roħs fil-prezzijiet tal-ikel jfakkar fi xieren ta' snin ilu. Meta l-Gvern għażel li jikkontrolla s-suq minflok ippromova l-kompetizzjoni permezz ta' monitoraġġ u regolamentazzjoni xierqa. Bekk is-suq mhux jitħalla jiżviluppa u l-operaturi jkompetu fil-miftuħ skont il-preferenza tal-konsumatur. Dan fil-waqt li fir-realtà l-varjazzjonijiet fil-prezzijiet tal-ikel qajmu gwerer tal-prezzijiet bejn is-supermarkets. Mistoqsi kif tkun is-sitwazzjoni li kieku ma kienx hemm il-mekkaniżmu ta' stabilità, Mifsud qal li meta jħares lejn il-kategoriji differenti tal-ikel jemmen li s-sitwazzjoni kienet xorta waħda tkun simili għal dik li hi bħalissa. Dan ifisser li l-iskema ftit li xejn għamlet differenza sabiex tiġġielet l-għoli tal-ħajja. Il-Kamra tal-Kummerċ komplet tisħaq b'mod ċar fuq il-ħtieġa li jsiru numru ta' riformi fl-ekonomija Maltija. Madankollu ftit li xejn jidher li l-Gvern lest li jagħti widen għal dak li ilha tisħaq fuqu il-Kamra tal-Kummerċ. Fl-aħħar jiem ukoll ġie ppreżentat id-dokument ta' qabel il-budget tal-2025 fejn jelenka l-prijoritajiet ta' riforma li l-komunità kummerċjali temmen li mhumiex qed jiġu indirizzati b'mod adegwat mill-Gvern. Bl-aktar waħda urġenti tkun l-importazzjoni bil-massa taċ-ċittadini ta' pajjiżi terzi li għalkemm kabret l-ekonomija qed tħalli pressjoni soċjali u ekonomika kbira.